Il-Partit Laburista fakkar kif il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għadu ma ħa l-ebda deċiżjoni dwar il-każ ta' Claudio Grech, dan minkejja li għaddew 12 il-ġurnata minn mindu d-deputat nazzjonalista Claudio Grech ta' xhieda tiegħu taħt ġurament quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, xhieda li kienet imgidba minn emails żvelati mill-ġurnal Malta Today. Sija qabel Simon Busuttil beda d-diskors fil-Parlament, il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici u l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis reġgħu talbu spjegazzjoni dwar l-aġir ta' Grech. Bonnici fakkar kif it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista iddefendiet lil Grech li qal minkejja li ma kienx jaf lil George Farrugia ħarġu emails li jurew kuntatt bejniethom mill-2006. Intqal ukoll kif meta ħareġ l-iskandlu taż-żejt kien hemm laqgħa mal-Jones Group li fiha Grech kellu jikkonvinċi lil Jones Group jeżoneraw lil Austin Gatt mill-iskandlu taż-żejt. Il-Ministru Edward Zamit Lewis qal li din mhux kwistjoni li tinsa email iżolat għaliex hemm korrispondenza sħiħa li ddum diversi jiem u li fiha jissemma kif ilhom ma jiltaqgħu ftit. Barra minn hekk fl-emails George Farrugia u Claudio Grech tkellmu b'ċertu familjarità. Għaldaqstant qal li l-Partit Laburista qed jisħaq li xi ħadd jerfa' r-responsabbiltà għal dan il-każ. Saħaq ukoll li donnu l-kap tal-Oppożizzjoni jitkellem dwar standards li jeżistu biss għal ħadd ieħor u mhux għan-nies tiegħu stess.